Ġiet ippubblikata sejħa l-offerti għal kejbil ta' taħt il-baħar għal proġett ta' tieni interconnector b'valur ta' 185 miljun euro b'kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea. Fi stqarrija Interconnect Malta li qed tmexxi dan il-proġett qalet li l-proġett ta' tieni interconnector se jara l-installazzjoni ta' kejbil elettriku b'tul ta' 121 km, inkluż il-kejbil taħt il-baħar ta' 99 km. Spjegat li f'Mejju kienet ħarġet avviż ta' informazzjoni preliminari għas-sejħa tal-offerti bħala parti mill-proċess biex tinforma s-suq dwar is-sejħa l-offerti imminenti. Qalet li tinsab fil-proċess ta' valutazzjoni ta' żewġ sejħiet għal offerti oħra li jiffurmaw parti mill-proġett USA tat-tieni interconnector. Interconnect Malta spjegat li l-ewwel sejħa l-offerti għal manifattura u l-installazzjoni tal-cables fuq l-art f'Malta u fl-Italja. Irrimarkat li t-tieni sejħa l-offerti li ġiet ippubblikata iktar kmieni din is-sena hija d-disinn, provvista u installazzjoni ta' tagħmir ieħor tal-interconnector. Aktar kmieni din il-ġimgħa rappreżentanti ta' Interconnect Malta u l-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli iltaqgħu mal-President tar-Reġjun ta' Sqallija Dr. Renato Schifani biex jiddiskutu l-applikazzjoni tal-permessi ta' dan il-proġett.